Il-kampus tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi fil-Qala se jintuża l-Iskola Internazzjonali tal-Mediċina u s-Sigurtà tal-Għadis, l-ISDSM. Dan se jsir permezz ta' ftehim konġunt bejn l-ITS u Dan Europe, b'kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Għadis Professjonali, li assoċjazzjoni tiddeżinja korsijiet speċifiċi fejn jidħlu s-sigurezza tal-Għadis kif ukoll ir-riċerka u l-mediċina. B'hekk, bis-saħħa ta' dan il-ftehim, fil-Campus Foundation se jkunu offruti korsijiet prattiċi permezz ta' investiment li jlaħħaq is-60,000 euro f'tamir ġdid mixtri apposta. F'konferenza il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech innota kif dan it-tip ta' programm fuq livell ta' baċċellerat u li hu l-ewwel tax-xorta tiegħu fid-dinja qiegħed iqanqal interess fl-isfera internazzjonali. Naf il-waqt li saħaq kif bħala istituzzjoni edukattiva l-ITS qed taħdem jitfit ma' min hu konċernat biex jippromovi turiżmu ta' kwalità. Aħna l-intenzjoni tagħna hi li nagħlmu lil-nies kif jimmaneġjaw dive centers, diving industry. Ġifieri kemm studenti li għadhom qegħdin jitlu fid-dinja edukattiva biex jibdew minn livelli baxx jibqgħu lejn sa degree, kif ukoll nies li diġà qegħdin jaħdmu fil-settur u li jridu jimprovjaw il-business tagħhom biex jagħmluh iktar safe u jekk jagħmluh iktar safe ħajkun iktar sostenibbli. Preżenti kien hemm ukoll Markini, bwaddas professjonali li jagħmel parti minn Assoċjazzjoni Dinjija ta' Taħriġ għall-Addasa, fejn esprima l-gratitudni tiegħu għal fatt li ċ-ċertifikazzjoni maħruġa minn dawn is-sessjonijiet hija maħruġa mill-istess assoċjazzjoni. Għall-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri li semma kif il-Gżira Awċija toffri esperjenzi uniċi tal-Għadis. Dan il-korsijiet ser jibdew issiru minn hawnhekk minn ġewwa Għawdex minn ġewwa il-kampus tal-ITS fil-Qala u għaldaqstant inħarsu qudiem sabiex inkomplu nsostnu lil dan is-settur turistiku tant importanti għall gżejjer tagħna b'mod partikolari għall Għawdex, però aktar minn hekk ukoll permezz ta' dan il-kors, permezz ta' din l-iskola li ser topera minn hawnhekk ser nkunu qegħdin propju wkoll nattiraw aktar divers, aktar persuni involuti f'dan is-settur sabiex inkomplu mbagħad insaħħu din l-industrija. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq kif dan huwa eżempju ta' attività ekonomika sostenibbli. B'investiment ta' 60,000 euro f'Għawdex qegħdin ninvestu sabiex inkomplu insaħħu verament is-sigurtà fil-qasam tad-diving. Niċċa li hija verament importanti għas-settur turistiku tagħna fejn se nkunu qegħdin nagħtu wkoll kors b'xejn lil kull dive center f'pajjiżna sabiex naraw li nkomplu nżidu s-sigurtà u l-kwalità tal-arja li jkunu qegħdin jieħdu id-divers li ġu f'pajjiżna. Dan kollu qed jenna nibnu turiżmu sostenibbli għaż-żmien li ġej.